fl-aħħar nista' nibdew il-vlog ta' Dozza. Dozza huwa post fl-Italja, fil-provinċja ta' Bologna. L-unika flight li kien hawn kienet bil-lejl. So yeah, idlam. U issa daqs nofsi oħra bħalissa is-sitta u nofs fis-seba għandi jiġi l-van, ħalli nkun nistgħu nmorru l-airport. U fadilna wkoll aħħar naqa' pakkjar ta' xi ħwejja ġew hekk. Ejdu li naqa' u mhix li żbakkat sitt qasajtu dawn. Aha, naqam ġebbet imma insomma. Suppost tkun aktar. Għandi sqiħoxna, okej? Ejja, tfi. Kif żbuħa nara? Għare, mux nara jena? Ija, għale, bħali xel. Mux n-t. Thank you. Biex li, ta' xin safta jgħina, għu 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 Chini. Chocolate anus. Smart chocolate anus, you know? Iwan noħra ma. Zoom ha. Pufti. Apparently il mamma papà però le ti vuoi male tipo tanne che quando che sei in quel aeroplano il flight via da Seattle a Corti da Varina bella انا نزلت على ابسط ديتا لوكيج حتى ما نكون اكس لما تفتحها بصي انا افتحها بس تي اي Da Washington o l'Indiana. Visibilità zero. Jane tipo il bagagli, ne faccio mo papà. Oh, vedi. Mo c'è il top lock men. Andi bisogno uomo. Yep. Andiamo. Airlo. Ah, sbart mo donna. Ah, barra Jane. Awara Lamborghini, ma normal ta' bil-BMW, u fu. Mbatt, Bologna isfelara, bil-Lamborghini. Ma ta' bil-BMW, u fu. Issa barra, sejna karozza, ta' model izar miljard najna. Għallu għanna jiex fil-garax, ta' bħana bok inna l-Bokenja. Għakonna għoddu BM issa, u nisferaw li għod kollox fija. Aw ħafna ċpar u verek tibajna ġobni. Aw da dawlek verja sabiħ. Lim wahdi? Di! Fejz, aw no. Mayo. Aw, jħat ta' bojħek na għoġo. La sandwich. Għadix ma tajċej, diġa. Għand dibbil ċabajda xo l-komma? Bajja għalfej. Għuqqat li? Nħale fil-waktuk, mistastowa bħal da. Da ma xan. Inna illek, ġħatni fuq da s-sit. U għawek ħarqo, xaw trap madonna. Ma fħi xos. Għet jgħamlek il-parti għizmi s-sor muqta.
Istajkun. Slaktar ħosti jekin. Ndikux tajja kolla trap. Update fuq temperatura. 0.5. Għandna kif wasalna fid-dar fejn kunu qed noqogħdu. Se darna għam warba dejt pom żewġ appartamenti kollox, tipon għandar kbira. Wasalna fis-sija waxta. Jina għad fil-karazza ġibiex kelli xe panas. U għet interlawn qalba kalli minn isfel. Iwa, t-għet l-kbira. Fiex bet? Iwa, għalli xċara. Fil-borra, sot. Fil-taqlir, sot. Fil-strajk, iwa, xċara, sot. Fil-ċpar, ma mxħt l-kbira. Bassajt. Mill-lod. Ek, u l-kalzetti. L-ħomar. Thank you. Issa se t-iljajna, bisna l-pijama, jgħed bil-wanzi. U għammur nordu, narakom għadha.